Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Gloria lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu f'jum is-Sibt daħal fis-sinagoga ta' Kafarnawm u qatt jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta' u mhux bħal kittieba. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spiritu ħażin u qabad jgħajjat u jgħid: Aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret. Ġejt biex teqridna? Jien naf min int, il-Qaddies ta' Alla. Imma Ġesu kmandah: Iskot u oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu ħażin lir-raġel beda jħabbtu ħafna. Għajjat għajta kbira u ħareġ minnu. U l-koll staġbu. U bdew jistaqsu lil xulxin u jgħidu: Dan x'inhu? X'tagħlim ġdid moti bis-seta? Sal l-ispirti ħżiena jikmanda u huma joqogħdu għalih. U l-fama tiegħu malajx terdet mal-inħawi kollha tal-Galilija. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristi. Din is-silta mill-ewwel kapitlu ta' San Mark tibda u tispiċċa b'kelma importanti. Tippreżenta l-Ġesu bħal wieħed li għandu is-seta'. In-nies stess wara li jaraw lil dak ir-raġel meħlus mix-xitan jgħidu x'tagħlim ġdid moti bis-seta'. Il-kelma seta' bil-Grieg li nkiteb bih l-Evanġelju hija magħmula minn żewġ partijiet, għandha b'żewġ partijiet. Il-kelma hija egżużija tgħiduli biex ġej illum. Imma użija hija il-jien tal-persuna. U allura l-qawwa tiġi minn min inti. In-nies ta' żmienu raw f'Ġesu xi ħadd li jitkellem bil-qalb. Aħna meta xi ħadd jitkellem propju u juri min hu jgħidu kemm jitkellem bil-qalb. Din is-seta ta' Ġesu turi tassew min hu fejn qiegħda qalbu. Jista' jkun li l-kittieba ma kinux qed jitkellmu minn qalbhom imma minn moħħhom. Il-mulej jitkellem u jagħti l-ordnijiet bis-seta tiegħu li ġejja propju mill-fatt li huwa il-Qaddies ta' Alla. F'dan il-Vanġelu għandna wkoll stqarrija importanti li għamilha x-Xitan. Int il-Qaddies ta' Alla, jien naf min int. Għax ix-Xitan jaraf minu Ġesu imma jagħmillu gwerra. Fil-fatt jammetti l-istess spiritu ħażin li il-mulej ġie biex jeqret is-saltna tal-ħażen, is-saltna tax-Xitan. Ġejt biex teqridna? Ir-risposta hija ċara, iva. Jien naf min int, il-Qaddies ta' Alla. U Ġesu juri s-seta tiegħu fuq il-ħażen, seta li għadda lill-Knisja tiegħu. F'kull dioċeżi l-isqof li huwa r-raj tal-poplu għandu l-istess seta ta' Ġesu fuq ix-Xitan u l-ħażin. U jiddelega saċerdoti ngħidulhom eżorċisti biex iħadmu din is-seta li ġejja mis-seta li għandu l-isqof fuq id-dioċeżi tiegħu. Kull isqof għad-dioċeżi tiegħu għandu is-seta kollha li Ġesu għandu fuq ix-Xitan. Dan huwa servizz li l-Knisja tgħix biex tkompli l-missjoni ta' Ġesu li ma ġiex biss biex ifejjaq il-Mart, imma wkoll biex jeqret is-saltna ta' Satana, is-saltna tax-Xitan.
Kif narfuh ix-xitan? Għax-xitan huwa anġlu intelligenti, imma superf. L-ewwel nett narfuh meta jakkuża lil ħutna. Anke bid-dnubietom, ix-xitan jakkużak bid-dnubietek mhux biex teħles minnhom, imma biex ifarkek u jkisrek. Neżaminaw lil nfusna jekk aħna nagħmlux l-istess kultant. Jiġifieri aħna infakru lil dak li jkun bid-dnubietu biex ingaraw il-ġebel, mhux biex ngħinuh jgħix ħajja aħjar. Ix-xitan iġib il-firda. Fejn hemm il-firda hija frott ix-xitan. Fil-fatt titlu ieħor tax-xitan hija Diabolos, dak li jġib il-firda. Il-firda tiġi ħafna drabi flott lejra, il-mibeda u l-gideb. Dawn huma kollha frott tax-xitan. Ġesu li x-xitan isejjaħlu il-giddieb u l-qattil, anzi is-sultan tal-gideb. Aħna nipproteġu lil nfusna jekk nigranfaw nitħaddnu mal-verità li għallimna Ġesu. Imma rridu wkoll ikollna din it-tama u din il-fidi qawwija li Ġesu rebaħ fuq ix-xitan u l-mewt. Il-qawwa tiegħu iskot u oħroġ minnu hija qawwa tas-sew. L-Ispirtu fil-fatt ikollu jobdi lil Ġesu. Iħabbat ħafna lil dan ir-raġel li forsi minħabba li fetaħ xi tieqa fuq il-ħażen spiċċa ippossedut mix-xitan, imma fl-aħħar ix-xitan ikollu jobdi għall kmand ta' Ġesu, bħalma jkollu jobdi għall kmand tal-Knisja. Mhux kull kontrarju jiġi mix-xitan, ħafna drabi jiġi mid-dnubiet tagħna stess. Biex ma waħlux kollox fix-xitan, għax ix-xitan veru kattiv, imma mhux sew waħlu dejjem fih. Ħafna drabi anke aħna bid-dnubietna noħolqu ħafna għawġ, problemi, mart, anke mentali għal xulxin. Il-mulej isalvana billi jeħlisna mhux biss mill-ħakma tax-xitan imma anke mid-dnub personali tagħna. Kultant inwaħlu b'mod faċli fix-xitan jew naraw ix-xitan kullimkien. Mhux dak huwa li tgħallem il-Knisja. Ħafna drabi meta jkun hemm xi ħadd li għandu problemi ta' saħħa mentali, l-ewwel li wieħed irid jagħmel huwa ifittex espert, psikologu, psikjatra. Ħafna drabi ċertu nies anke jimmiġġanaw affarijiet għax ikunu morda. U aħna rridu ngħaddruhom u ngħinuhom. Imma meta jkun hemm illa kbira kontra is-sinjali tal-mulej, allura hemmhekk wieħed għandu għalfejn jinkwieta. Jinkwieta sa ċertu punt. Għax is-sinjal tas-salib huwa sinjal qawwi. Il-Knisja tgħallem li kull nisrani jista' jipproteġi lilu nnifsu b'żewġ affarijiet qawwija ħafna. L-ewwel nett bil-ħajja tas-sagramenti, il-qrar u tqarbin. Imbagħad it-tieni billi jitlob it-talba tal-missierna. It-talba tal-missierna li tispiċċa eħlisna minn kull deni u eħżnisna mill-ħażin hija fiha nfisha talba ta' eżorċiżmu. U fuq kollox id-devozzjoni lejn il-Madonna u lejn il-Qaddisin. Hija arma qawwija ħafna kontra l-attakki u l-assalti tax-xitan. Qegħdin fl-ewwel kapitlu tal-Vanġelu ta' San Mark u San Mark jidħol mal-ewwel f'dan il-konflitt, din il-gwerra bejn Ġesu u x-xitan. Aħna fil-Magħmudija għażilna lil Ġesu, nitolbuh jgħinna dejjem biex din l-għażla li għamilna tkun għażla nikkonfermaw kull jum ta' ħajjitna.